Qed inħeġġeġ lill-Prim Ministru biex ma jinqedix biż-żieda lil ħaddiema fis-settur pubbliku u jirtira minnu fih din iż-żieda li talilu nnifsu u lill-Ministri u lis-Segretarji Parlamentari tiegħu. Hekk sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg f'messaġġ li wassal fuq il-medja soċjali fejn appella lill-Prim Ministru Robert Sabela biex minnu fih jirtira iż-żieda ta' 1,700 euro li talilu nnifsu lill-Ministri u s-Segretarji Parlamentari fil-Baġit. Alex Borg insista li għalkemm din iż-żieda tapplika għalih u ma jista' qatt jaqbel magħha fiċ-ċirkostanzi preżenti tal-pajjiż. Dan meta n-nies ħadu biss 4,66 euro mill-baġit li ġie preżentat it-tnejn. Jien ma ġejt ikkonsultat fl-ebda ħin. Fir-risposta tiegħi kont ċar illi għalkemm tapplika li wkoll jiena assolutament ma naqbilx ma' din iż-żieda. Speċjalment meta tqis illi n-nies ser jagħtuhom biss 4,66 euro fil-ġimgħa li fuqhom ukoll ser jibqgħu ħalsu it-taxxa. Fil-messaġġ tiegħu wastqar ukoll li dan kollu spjegah lill-ġurnalisti tas-Super One wara seduta parlamentari meta staqsew dwar din iż-żieda li l-Gvern żamm moħbija. Iżda dawn għażlu li ma jirrappurtawx dak li qal. Il-miżura fiha nnifisha il-gideb mill-Labor u l-aġenti tal-midja tiegħu biex jaħbi din il-miżura u jaħbi r-risposta tiegħi huma turija ċara il l-Labor huwa distakkat min-nies, distakkat mir-realtà u jipprova jitfa' dak li hu tiegħu fuq ħaddieħor. Fil-messaġġ tiegħu Alex Borg tenna wkoll li hu qatt ma kien ikkonsultat dwar din iż-żieda lill-Prim Ministru talilu nnifsu lill-Ministri f'mumenti meta l-familji għadhom qed iħossu sew l-isfida kbira tal-prezzijiet u d-daqqa tal-għoli tal-ħajja.